taħċem x'tiżraġ il-ħadd filgħodu il-kulur blu tal-ħajja lill-Birgu u lill-Knisja lill-ġor l-isem ta' San Domingo. Dan hekk kif din il-festa li hija l-qalb tant ġirbin tinsab wara l-bib u l-ħadd sar il-ħruġ min-niċċa b'diversi opri ta' armar ġodda u relikwa miġjuba apposta. Wara l-ħruġ min-niċċa tradizzjonali ġiet inawgurata mbir kastilla ġdida tal-fidda li nħadmet bl-idejn f'Milan mill-artistu Arġentin żagħżugħ Gabriel Farrugia. Dan fil-waqt li wasret relikwa nsinwi ta' San Tomas ta' Aquino li nġibet minn Ruma apposta għal din l-okkażjoni. Il-perjol tad-Dumnikani fil-Birgu Aaron Zara tkellem dwar is-sinifikat tar-relikwa u taċ-ċelebrazzjoni kemm xejn b'differenza mis-soltu. Is-sena l-Ordni Dumnikan qed iċċelebra s-seba' mit sena mill-kanonizzazzjoni tiegħu. Faġġibna r-relikwa insinje tiegħu minn Ruma. Mulberaħ kellna ċelebrazzjoni marbuta ma' din ir-relikwa u lek nistiednan ukoll il-pubbliku biex jiġi jqim din ir-relikwa ta' San Tomas ta' Aquino. Tkellimna wkoll mas-segretarju tal-Kumitat tal-Festa Paul Farrugia li fisser kif il-ħidma sfiqa tal-Kumitat tilħaq il-milja tagħha f'avvenimenti ta' din ix-xorta. Qed tibda l-festa, qed nassistu ħruġ min-niċċa ta' missierna San Domingo, issa kif joħroġ min-niċċa ndawruhom għall-Knisja u noħorġu fuq iz-zuntir tal-Knisja, iddoq il-banda, ddoqlu l-innu u jerġa' jidħol f'postu fil-Knisja. Mbagħad ikompli Marċ fejn żanżnu l-opri ġodda mill-Knisja sal-Gażin. L-istatwa titulari ħarġet ukoll fuq iż-żuntir tal-istess Knisja fejn kienet milquqa minn ċabċib, briju u daq tal-banda. Din il-festa tiġi ċċelebrata fl-aħħar ħadd ta' Awwissu, jiġifieri nhar il-ħadd li ġej.